Żvelati id-dettalji dwar proġett li jġib l-isem ta' Imagine X. Proġett imexxi miċ-Ċentru Nazzjonali għall-Screening tas-Sider fih dan il-Ministeru tas-Saħħa. Lan tal-proġett huwa li jkunu magħrufa r-riski ewlenin li jista' jkun li għandhom effett fuq il-prevalenza tal-kanċer tas-sider f'Malta u f'Sqallija. Dawn ir-riski jistgħu jkunu kemm naturali bħal tendenza ġenetika kif ukoll ikkawżati mill-bniedem bħal dieta ħażina u nuqqas ta' eżerċizzju. Il-proġett jinvolvi l-parteċipazzjoni ta' 2 timsieħba Maltin u 3 Sqallin u se jiswa 2,400,000 euro. Jifforma parti minn programm tal-Unjoni Ewropea. Se tispikka l-użu ta' teknoloġija. Fost oħrajn se jiġu żviluppati apps li se jintużaw minn dawk magħżula biex jieħdu sehem fil-proġett. Permezz ta' dawn l-apps se jiġu identifikati riski ambjentali u oħrajn marbutin mal-istil ta' ħajja tal-persuna u bekk ikunu jistgħu jiġu rakkomandati l-bidliet meħtieġa biex jiġi evitat il-kanċer. Mill-2009 sal-lum iċ-Ċentru Nazzjonali għall-Screening tas-Sider eżamina mal-20,000 mara. Minn dawn 174 instab li kellhom kanċer. Intant minn Novembru li għadda intbatet stedina lil 2200 persuna biex jagħmlu eżami tal-kanċer tal-musrana. Minn dawn 21 persuna ġew referuti għal aktar eżamijiet. Persuna waħda eventwalment instabet li kellha kanċer. F'dan il-qasam għal il-Ministru dan il-Gvern wiret lista ta' stennija minn gvern preċedenti. F'Malta mal-1000 pazjent qed jistenna kolonoskopija jew aħjar eżami tal-musrana. Fil-waqt li f'Għawdex hemm 400 pazjent fuq il-lista ta' stennija. Il-Ministru stqar li gvern ġdid qed iħares il-qudiem minn barra li qed jimmira li l-programm ta' breast screening ikun disponibbli anke għal dawk li għandhom aktar minn 60 sena, qed iħares ukoll lejn l-eventwalità li n-nisa jibqgħu jkunu eżaminati kull sentejn. Il-Gvern qed jimmira wkoll li jintroduċi sistema simili għal dawk li huma morda bl-osteoporosi li hija kundizzjoni fl-għadam.